Sa ftit tal-jemilu, bosta stabbilimenti fil-pajjiż kellhom il-bibien magħluqa u d-dawl mitfi. Iżda kif din il-ġimgħa bdew jitnaqsu restrizzjonijiet, is-sibt kienu bosta li ħatfu l-opportunità biex imorru jixtru. Ġurnalista u camera person ta' One News żaru bosta stabbilimenti f'Taslima fejn wara li ttieħdilhom it-temperatura esperjenzaw realtà ġdida minn wara l-maskri, mhux biss ta' dawk li marru jixtru imma anki tal-bejjija. Sidin taħwienet qalu kemm qed iħossuhom tajbin li reġgħu irritornaw għax-xogħol anke jekk f'realtà differenti. Kif tħossok issa li jerġa' jitħall lura x-xogħol? Tajjeb ħafna għax id-dar kienet ħattili rasi, tipprova tara kif ħatgħaddi l-ħin. Issib biex tgħaddi l-ħin imma mhux il-ħin kollu, imma tajjeb li rġajna bdejna. Dil-ġimgħa kienet mhux ħażin, imma għadha xejn kwieta komparat mas-soltu. Nisperaw li n-nies jibdew jidraw issa wkoll, ovvjament noqogħdu attenti dejjem għal saħħitna, dejjem nieħdu l-prekawzjonijiet, imma konvint li bil-mod nerġgħu nippruvaw nerġgħu niġu normal. Minkejja li bosta xerreja kienu xettiċi, xorta ħarġu minn djarhom għal bżonnijiet, fil-waqt li oħrajn ħarġu biex tal-inqas jaqtaw ftit u jaddattaw għal din il-ħajja kemm xejn stramba. Jiena nħossni tajjeb għax fl-aħħar nista' noħorġu. Tadatta għal ħajja s-sofa speċi li ġejnu. Sfortunatament qegħdin f'din is-sitwazzjoni, jalla li m'għandhomux ma nerġgħu għan-normalu. Ma l-menu għandna dik naqra ninqas nies affettwati għara nistgħu għalmenu noħorġu naqa' barra. Xorta diffiċli biex tixtrihom. Mhux faċli. Kjuż kbar u vera tiġi għal bżonn mhux biex toqgħod tixxi għal xejn. Kieku jiena ma kontx niġi imma tfal xtaqgħu jiġu u ġejna hawnhekk. Issa li r-ruota reġgħet bdiet iddur hemm it-tama li tibqa' għaddejja biex twassalna f'realtà aktar libera minn dik li qed ngħixu llum. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.